Iċ-ċajt inessi dnewwa, jikser silenzji skomdi u jsewwi l-ħsara wara xi ġlieda. It-tim tagħna ltaqa' ma' Teja Farrugia, riċerkatriċi żagħżugħa li ħarset lejn it-tradizzjoni twila taċ-ċajt bil-sinna. ċajta bażikament hija rakkont qasir u umoristiku li tiftaħ bsejħa u tintemm battuta. Ġeneralment iċ-ċajta naturalment imma din nistgħu nsibuha wkoll anke f'forma ta' kitba. Il-binja taċ-ċajta tinqasam f'tliet partijiet, għandek l-introduzzjoni, ir-rakkont u l-battuta, il-punchline tal-aħħar. Mill-introduzzjoni ir-rakkontatur jieħu l-idea tal-kuntest li jinsab fih u għalhekk jipprepara l-semmija għaċ-ċajta li ġejja. Dan huwa importanti għaliex billi mhux kull kuntest huwa validu għaċ-ċajt, il-kelliem meta jibda jirrakkonta ċajta għandu jibda jieħu r-reazzjoni tal-udjenza biex ikun jaf jekk iċ-ċajta għandu xi komplija jew le. Imbagħad ngħaddu għar-rakkont, ir-rakkont innifsu huwa pjuttost il-parti fluwida taċ-ċajta għaliex jista' jinbidel minn rakkontatura l ieħor, biss però meta naslu għall-battuta hawnhekk m'għandniex varjazzjoni, hija invarjabbli għaliex ħafna drabi il-qofol taċ-ċajta jintlaħaq fl-aħħar parti, allura f'dil biċċa ma jistax ikun hemm varjazzjoni biex iċ-ċajta issir u jifhmuha s-semmija. Il-sim Malti bħal kull il-sin ieħor jinkludi ċajt dak li huwa bbażat fuq il-lingwa u ċajt ieħor li mhuwiex ibbażat fuq il-lingwa. Bażikament dak li mhux ibbażat fuq il-lingwa jista' jiġi tradott minn lingwi oħra, allura l-Malti jissellef ċajt minn lingwi oħra. Imma dak li huwa ċajt lingwistiku billi fil-lingwa għandna livelli fonoloġiċi, morfoloġiċi, semantiċi u sintattiċi, dan ma jkunx jista' jissellef, allura l-Malti joħloq iċ-ċajt tiegħu stess. L-istudju ta' Davis tgħid li ċ-ċajt huwa marbut ħafna ovvjament mas-soċjetà. Allura hemm bosta fatturi li jaffettwaw iċ-ċajt bħal l-etniċità, l-età, is-sess, ir-reliġjon tal-persuni. B'hekk mhux kull kuntest huwa validu għaċ-ċajt fejn jingħad. Ħafna drabi iċ-ċajt jingħad bejn il-ħbieb, f'ambjenti familjari u hemm il-lok għalih. Iċ-ċajt għalhekk huwa bħal xafra li taqta' miż-żewġ naħat għaliex? Għaliex hekk huwa użat tajjeb jista' jaqgħad il-ħsieb tar-rakkontatur ma tas-semmih. Waqt li jekk użat ħażin u b'mod irresponsabbli jista' jwassal għal disgwit bejn il-ħsieb tar-rakkontatur u s-semmih. Fil-ktieb ejjew nitqu ftit ieħor ma' Charles Clues li kien miġbur u editjat minn Tony Sant fl-2019, insibu bosta ċajt li huwa mhux lingwistiku u ċajt ieħor li huwa lingwistiku. U dawn huma żewġ ċajtiet. Greenpeace. Mara kienet qed tipprova kowt tal-fer quddiem il-mera. Binta ta' 12 sena qaltilha ma' edha narak tilbes dak il-kowt u niftakar miskin kemm sofra dak il-povru annimal biex inti tkun tista' tilbes dak il-kowt. Imissek tissi qaltilha omma titkellem hekk fuq missierek. Ċajt oħra li nsibu f'dan il-ktieb hija din fil-qorti. Għam argument jaħraq bejn l-avukati, l-imħallef, ordni, isa ordni, l-akkużat, żewġ pastizzi u kafè eswed, sinjur. Fil-ġabra ta' ċajt til-qima bid-bissima ta' William Grech insibu bosta ċajt umoristiku mid-dinja tan-nursing bħal dan. L-allerġija. Kont għaddej fuq xogħli mal-kollegi. Konna qed nippreparaw il-pazjenti għall-interventi partikolari. Lill-pazjenti li jkunu ser jagħmlu xi operazzjoni jew xi intervent simili nippreparawlhom iċ-checklist li tinkludi diversi mistoqsijiet personali fosthom fuq xi allerġiji li forsi jkunu bagħti minnhom il-pazjenti. Dakinhar kelli quddiem mara u waqt li kont qed nimliela checklist staqsejta, inti ma tbatix minn xi allerġija partikolari hux? Jew forsi taf xi ħaġa li ma taqbilx miegħek bħal penicillin? Din il-mara ħasbitha ftit u wara bl-akbar serjetà weġbitni. Ma nafx ruħi għax jiena dejjem l-onor u jilnuża dejjem bihom ħsilt. Jintbellaħt u ħares lejha mbagħad irrealizzajt li kienet ħasbet li qedtilha hekk minħabba l-persil tal-ħwejjeġ. Ħafna ċajt popolari wkoll fost il-Maltin huwa dak li jinkludi xi aspetti mill-ħajja tagħna bħal politika,
il-qasam mediku u propju il-ktieb Tilqima bit-Bissima ta' William Grech jinkludi bosta ċajt mill-esperjenza tiegħu u anke tal-kollegi tiegħu. Tfal l-istejjer huma sors rik ta' seħer u ta' maġija. Annabelle Warrington hija awtriċi żagħżugħa li tesplora dan is-seħer bistejjer li laqgħuna ma' ingwanti, kpiepel u sponos maġiċi. Aħna l-għalliema ħafna drabi nenfasizzaw fuq dak li ngħidulu l-litterizmu bilanċjat. Jiġifieri għandek il-smigħ, it-taħdid, il-qari u l-kitba. Issa ħila ma tmurx mingħajr oħra, ġifieri jorbtu ħafna flimkien. Mela meta aħna nkunu qegħdin nikdbu ktieb, dejjem il-proċess ikun jew ibbażat pereżempju fuq xi esperjenza li tkun ħadd, jew xi ħaġa li smajt, jew xi ħaġa li qrajt minn xi rivista minn ktieb, eċċetera. Allura aħna meta nikdbu ktieb hija l-istess ħaġa eżatt bħal meta it-tfal ikunu qegħdin jagħmlu kitba qasira, ġifieri kitba kreattiva wara l-bank tal-iskola. U bekk aħna l-għalliema nenfasizzaw il-proċess tal-kitba. Pereżempju, jiena bdejt bil-lingwanti maġiċi, il-ktieb lingwanti maġiċi beda b'dan il-mod. Fejn jiena meta kont fit-tfuliti esperjenzajt naqrit lawn u lem li mbagħad għadthom biex ħareġ dan il-ktieb. Dawn l-idejat mbagħad inti tqiegħdhom ikunu mgerfxin ġo moħħok, allura inti tqiegħdhom fuq karta jew fuq computer bl-idejat punti tara inti kif ħatqassam. Dawn l-idejat jiżvolġu iktar biex imbagħad toħroġ l-istorja. Pereżempju fil-każ tal-ktieb tiegħi jiena bdejt naħseb dwar il-karattri prinċipali li bażikament għandna lil Lizzie li hija bħala persuna, imma mbagħad għandi iktar karattri prinċipali li huma lingwanti. L-irwol tal-illustraturi huwa importanti ħafna fil-kodba ta' tfal. L-ewwel ħaġa bħalma jgħid il-Malti l-ewwel ma tolqot lajn. Allura anke aħna l-ġenituri stess, l-ewwel ma nagħmlu huwa nduru l-qoxra, naraw l-istampa, naraw l-ħarsetta, naraw jekk jolqotx it-tfal. It-tfal stess l-ewwel ma jfittxu huma l-istampi. Allura, pereżempju jiena kemm fi Sponza Sponzinella li hija Daniela Kutajjar użat stampi vera tas-sew oriġinali u laqtet ukoll l-affarijiet li kont qed nikteb jien u dawn huma importanti illa li dak li jikteb l-awtur irid jirrifletti fl-istampi. Mela jekk jien qed illi il-lingwanta hija roża u safra u qiegħda fuq il-komodina ma tistax inti taqbad u tpinġi li l-lingwanta kienet f'ximkien ieħor jew kullur ieħor għaliex it-tfal jinnutaw ħafna u dak li tkun qiegħda tikteb inti irridu jarawh rifless fl-istampa. L-istess ħaġa b'lingwanti maġiċi José Luis Ocaña li huwa illustratur Spanjol kien hemm dik il-lingwa li hu ma jifhimx il-lingwa Maltija, però tkellimna ovvjament bl-Ingliż, spjegajt sew x'għandu jagħmel u ħareġ b'illustrazzjonijiet bellezza ħafna wkoll. Hemm karatteristiċi li huma ovvji, pereżempju jiena naħseb jekk tiġini f'moħħi l-iktar huwa t-tipa tal-kitba li tkun daqsxejn iktar kbira. Anka l-vokabularju pereżempju kun forsi naqra iktar eħfef, anka mqassam kif għedna l-istruttura tas-sentenza tkun forsi iktar mod ieħor, anka l-kapitli li naraw li ma jkunux twal iżejjed bħalma jkunu tal-kbar. Imbagħad affarijiet li forsi mhumiex daqshekk ovvji huma li l-awturi ninnota li fil-kitba ta' tfal ħobbu jużaw ir-rima. Pereżempju jiena fi Sponza Sponzinella iffukajt fuq kliem repetuti, kliem onomatopejċi, pereżempju karkar, paċ-paċ, farfar. Dan huwa ammirat għal tfal żgħar ħafna ġifieri, però tgħidli ħadd tagħmilhom kliem li huma onomatopejċi, iva x'inti mhux se toqgħod tgħidilhom x'inhi onomatopeja eċċetera, imma it-tfal mingħajr ma jridu se jibdew jirrepetuhom u meta jikbru jifhmu x'inhi onomatopeja. U wkoll inħallu lok għal immaġinazzjoni, ġifieri l-bib tal-immaġinazzjoni rridu niftuh u hawnhekk għall-kodba ta' tfal hija karatteristika importanti li tfal jibqgħu jaħsbu x'seta' ġara. Pereżempju biex nagħti eżempju bil-lingwanti maġiċi, meta Belinda waqgħet mill-kexxun jiena ħallejta miftuħa sal-aħħar tal-ktieb x'ser jiġri minn Belinda u tfal hemmhekk ikunu qed jimmirħu iktar fl-immaġinazzjoni tagħhom. Kien għadu lanqas biss beda jbexbex li Karmelu l-kappell ma bedix jimbotta fi-skid biex jiftaħ il-biba tal-gwardarobba. Il-kamra kienet għadha fid-dlam.
bejn li kien tassew kmieni u bejn li Lizzy kienet tħobb il-purtieri magħluqin. Bil-kemm seta' jara ma li wanaħa kien ser jiddendel? X'inti tagħmel ja xi fajk? Qabżet tiddeffes seraċina. Karmelu ma tax kasa u kompla jimbotta. Lizzy kienet għadha rieqda għax nhar ta' Sibt ma kienx ikollha l-fejn tqum daqshekk kmieni. Karmelu ħataf l-opportunità biex jara kif ser jaħrab. Iżda din tal-lum kienet ser tkun prova biss. Ara x'qed ngħidlek jekk taqa' u tweġġa' jien m'għandix naqsam u żgur ma ngħinekx. L-aħħar darba li waqaft mill-kexxuna l-isfel xejn ma kienet esperjenza sabiħa. U jien m'iniex Belinda ara x'qed ngħidlek. Ir-riċerka u l-kitba tal-biografiji tagħtina titwiliet importanti ħafna fl-iżvilupp tal-personaġġi li ħallew impatt fuq l-istorja tagħna. L-istoriku Sergio Grech qasam xi riflessjonijiet magħna brabta mal-kitba ta' dan il-ġeneru. Il-biografija tgħinna biex fl-aħħar mill-aħħar aħna niskopru iktar lilna nfusna u lil pajjiż tagħna għaliex il-biografija mhix sempliċement profil ta' individwu, imma inti qiegħed tpoġġi dak l-individwu f'kuntest, qiegħed tpoġġih fi żmien partikulari, f'epoka partikulari. Għalhekk permezz hekk inti qed tiskopri wkoll dawk iż-żminijiet partikulari li tkun qiegħed tgħix. Il-biografija nistgħu ngħidu li sa ftit ta' snin ilu ma tantx kienet meqjusa bħala xi ġeneru għoli ta' fejn tidħol il-kitba tal-istorja. Fil-fatt għal xi wħud li tikteb il-biografija kienet tfisser sempliċement li jkollok profil indaqqas dwar dak il-karattru li inti qiegħed tistudja. Imma dawn l-aħħar snin qegħdin naraw anki twelid ta' moviment b'saħħtu ħansejjaħlu hekk anki ta' kitba ta' biografija. Il-biografija hija l-istorja ta' xi ħadd. Jista' jkun li fix-xena lokali għalina l-biografija hija biss l-istorja ta' persuna importanti, l-istorja ta' xi ħadd li kien Prim Ministru, l-istorja ta' xi ħadd li kien Arċisqof. Ma fl-aħħar mill-aħħar kull individwu jista' jkollu l-biografija personali. Il-biografija hija distinta mill-autobiografija mbagħad. L-autobiografija hija meta xi ħadd jikteb l-istorja u l-esperjenza li hu jkun għadda minnhom. Jiġifieri hija ħanajtek stil ta' kitba miktuba fl-ewwel persuna. Mill-ġdid, kulħadd jista' jikteb l-autobiografija tiegħu, imma mhux l-autobiografiji kollha ikollhom imbagħad kontribut jagħtu lill-istorja ħanajtek. Anki autobiografija ta' politiku kbir ma tkunx daqstant importanti għal kitba tal-istorja għaliex jista' jiġri li f'dawn iċ-ċirkustanzi il-politiku ikun qiegħed ifaħħar lilu nnifsu qed ipoġġi lilu fiċ-ċentru tal-istorja qiegħed jeditja l-istorja kif jaqbel lilu u allura l-kontribut lejn l-istorja ikun limitat. Nista' ngħid li jiena ħdimt fuq diversi tipi ta' riċerka, apparti għar-riċerka akademika tiegħi, ħdimt pereżempju il-biografija ta' Alexander Kakia Zammit, it-tabib Sendi, li ovvjament dik tatni l-opportunità li nitkellem dwaru fil-qasam tal-politika, fil-qasam bħala tabib. Tibda mill-bidunet, ħafna drabi tibda anki minn sensiela ta' konverzazzjoni li jkollok mal-persuna, imma mbagħad trid inti anki titlaq rasek. Pereżempju jien naft l-Arkivju Nazzjonali ta' Malta u tfittex il-files li għaw taħt l-emigrazzjoni, peress li t-tabib kien involut mill-qasam tal-migrazzjoni u tibda ssib il-figuri ta' nies li sifru. Pereżempju parti mill-ktieb hemm anki fuq il-kontroversja dwar it-tfal li jintbagħtu fl-Awstralja u anki hemm xi dokumentazzjoni ġdida marbuta ma' dan is-suġġett. Dak huwa tip wieħed. Imbagħad pereżempju jien anki neditja numru ta' kotba, pereżempju jiena l-editur tas-sensiela bejn storja u miti, fejn hemmhekk aħna naqbdu personaġġ kull volum u f'kull volum nies li kienu jafu l-personaġġ flimkien ma' storiċi, ma' osservaturi f'diversi
oqsma tal-ħajja jiddiskutu u jitkellmu dwar dan il-personaġġ. Ġifieri f'daqqa waħda jkollok pereżempju 30 persuna li qegħdin jgħidu tagħhom fuq Dom Mintoff, fuq Edifen Akadami, fuq Mabel Strickland, fuq Father Hilary Teljaferro u karattri oħrajn. Nipprova ħanajtek nikkombina flimkien dawn iż-żewġ dinjiet li l-koll huma jispiraw ruhom mill-importanza ta' riċerka kontinwa l-ħin kollu. Forsi aħna għandna l-impressjoni li l-biografija trid bil-fors tfaħħar lill-individwu, trid bil-fors tagħti ġieħ. Le, dak mhux ir-rwol tal-biografija, il-biografija għandha tistħarreġ il-persuna fi żmien partikolari. Jista' jkun hemm ukoll dawk l-isfumaturi jew inkella jista' jkun hemm ukoll dawk il-faċċati li ma tantx ikunu sbieħ fil-ħajja tal-individwu, imma jekk xejn wieħed għandu jippreżenthom ukoll. U wieħed jidħol anki fid-dettall ta' kif irreaġixxa f'dawk l-isfumaturi. L-adolescenza hija żmien ta' taqlib, imma wkoll ta' avventura. It-tim tagħna tkellem ma' Lianna Ellul u staqsija dwar Gramma, rumanz għall-adolescenti u żgħażagħ. Iżda mhux biss. Meta nitkellmu fuq l-isfidi għall-kidba żgħażagħ, ngħid għalija nara żewġ sfidi ewlenin biex ngħidlek. Fuq naħa hemm is-suq u s-settur li fil-fatt għandu għaċ kbir u bżonn ta' kidba għaż-żgħażagħ, għaliex meta ngħidu anki kidba għaż-żgħażagħ ma jfissirx li huma xogħlijiet li jinqraw biss miż-żgħażagħ imma anke mill-kbar. U fuq in-naħa l-oħra dejjem hemm l-isfida biex insibu anki l-awturi li jiktbu għaż-żgħażagħ pereżempju u l-mod kif jiktbu għalihom. Ovvjament ukoll il-bżonnijiet u l-perspettivi taż-żgħażagħ jinbidlu l-ħin kollu, mela din trid tkun kidba ħajja u friska il-ħin kollu. Mhux faċli wkoll nista' ngħid anke min-naħa tiegħi li tpoġġi lilek innifsek fiż-żarbun ta' żagħżugħ jew żagħżugħa. U ħafna drabi nħoss li nippruvaw fil-kidba nimitaw wisq pereżempju xejdu żgħażagħ jew nippruvaw nagħmlu l-kidba b'xi mod li tidher cool forsi. Kultant inħoss li nkunu qed nimbuttaw wisq il-kidba. Kidba tajba u kidba sabiħa, jekk kidba tajba u sabiħa u tinqara miż-żgħażagħ u anke minn dawk li mhumiex żgħażagħ għaliex finalment għalija dak huwa t-test ta' ktieb tajjeb għat-tfal u anke għaż-żgħażagħ li jinqara minn udjenza qusa fil-verità. Ir-romanz Gramma domt ħafna naħseb fuqu. Mbagħad minn hemmhekk ġiet il-kidba. Ovvjament il-proċess tal-ħsieb ukoll jifforma parti mill-kidba, il-kidba minn hemmhekk tkun bdiet ukoll. Għamilt ftit iktar kuraġġ kont mbagħad biex inlesti dan il-manuskritt minħabba li kien hemm data ta' skadenza tal-konkors kidba żgħażagħ, organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Aġenzija Żgħażagħ. Il-mod kif niktbu jien romanz huwa li niplotjah kollu, inħalli ovvjament spazji li mbagħad anke nimlihom jien u għaddejja nikteb. U dik id-data ta' skadenza fil-fatt naħseb kienet ħaġa li tatni imbuttatura kbira biex inlestih fil-fatt. Minn hemmhekk imbagħad ġew ir-reviżjonijiet differenti, is-sottomettejtu rebaħ u hemmhekk ukoll imbagħad beda proċess interessanti ieħor. Għaliex jien kont naf li l-rumanz ħajġi ppubblikat, f'dan il-każ ġie ppubblikat minn Merlin Publishers u il-Merlin kienu qabdu editur Noel Tanti biex idur ix-xogħol tiegħi. U minn hemmhekk dorna x-xogħol darba darbtejn u eventwalment ġie ippubblikat fi ktieb. Gramma jitratta l-istorja ta' Annalisa, din it-tfajla illi għaddejja minn mument turbulenti f'ħajjitha,
b'mod speċjali b'rabta ma' l-anoressija. Din it-tfajla narawha tiddegrada minn kapitlu għal kapitlu, naraw kif tibda tispiċċa fix-xejn ftit ftit. Kif ngħid dejjem ukoll dan ir-rumanz huwa fuq l-anoressija ma fl-istess waqt mhuwiex. F'liema sens, fis-sens illi l-ewwel nett l-anoressija mhijiex magħluqa ġo bozza. Taffettwak fil-ħajja tiegħek ta' kuljum u hemm affarijiet illi iwasslu għaliha. U allura dan ir-rumanz jindirizza il-ħajja ta' Analiża, l-ħajja tagħha ta' kuljum fil-verità, u allura bil-mod il-mod nibdew naslu biex nifhmu x'wassal biex tgħaddi minn din l-esperjenza, imma wkoll jirnexxielna nidħlu f'moħħha u naraw x'qed taħseb. Bl-ebda mod huwa didattiku dan il-ktieb, bl-ebda mod mu qed jagħti tagħlima, sempliċement huwa stampa ta' dan il-perjodu f'ħajja Analiża li fih kienet għaddejja minn din is-sitwazzjoni. It-tmiem nażżar dan ngħid li huwa xi ftit miftuħ, kien hemm min qalli li Analiża tirkupra u kien hemm min qalli li Analiża tispiċċa ħażin. Kulħadd kien kuntent bil-verżjoni tiegħu u l-meta niġġieled ma' ħadd inħalli f'idejn il-qarrejja biex jesploraw huma dan ir-rumanz u jaslu għal konklużjonijiet tagħhom ukoll. Il-qwil Maltin għalmuna li bla flus, la tanna u lanqas dbus, li bihom tibni triq fil-baħar, u li fl-istess waqt, il-flus mhux kollox. U x'inhu, ikollna nammettu li qajla nixirfu mill-letibi ta' djarna mingħajr flus fuqna, sew jekk huma msarfa f'karti u muniti, kif ukoll jekk huma maħżuna elettronikament fil-cards, fejn jidħlu l-flus. Il-lingwa tagħna mhix għanja biss fil-qwiel u l-idjomi, imma wkoll vokabolarju li jmur lura għal ħakma rbija. L-Arab kienu faslu sistema monetarja li taħdem bid-dinari tad-deheb u d-dirams tal-fidda. Id-diram kien jinqasam f'16 ħarruba u f'partijiet oħra iżgħar, filwaqt li d-dinari kienu jinqasmu f'4 rbijaj. Tant li l-kelma rbijaj ġejja propju mill-kelma raba, jiġifieri fourth. L-irbajja imbagħad kienu jinqasmu f'xelini, soldi, ħabbiet u xejriet. Żewġ xejriet jagħmlu ħabba, 12 ħabba jagħmlu sold, 12 sold jagħmlu xelin, u ġi xelini u nofs jagħmlu 18 irbijaj. Missirijietna u ommijietna tant kienu mdorrija b'dawn l-ismijiet tal-muniti tagħhom li mal-miġja tal-Ingliżi adottawhom mas-sistema monetarja Brittannika. Għalhekk, il-munita ta' third farthing bdew jirreferu għaliha bħala ħabba, tal-penny bħala sold, tax-shilling bħala xelin u tal-half crown bħala rbijaj. Din is-sistema nbidlet ġala darba daħħalna fis-seħħ is-sistema deċimali fl-1972, fejn 10 mill-leżmi kienu jagħmlu ċenteżmu u 100 ċenteżmu kienu jagħmlu lira Maltija. Din is-sistema baqgħet fis-seħħ sa ma adottajna l-euro fl-2008. Sistema li wkoll taħdem bid-deċimali u fejn 100 ċenteżmu jaqgħat euro. Illum il-ġurnata nużaw il-kelma ċenteżmu imqasra għal ċ żgħira bit-tikka u mingħajr punt warajha u li tieħu l-plural ċenteżmi. Għal flejjes akbar imbagħad nużaw il-kelma euro li tinkiteb bitra żgħira u li fil-plural tibqa' l-istess. It-taqsira tal-euro hija s-simbolu tal-vokali E kapitali, maqtuwa minn nofs għal darbtejn, jew E u R li hija s-sigla uffiċjali internazzjonali. Għalkemm illum sar ħafna eħfef li nikkalkulaw il-flus minħabba l-użu tas-sistema deċimali, dawn xorta ma jiġux mix-xejn, u bħalma jgħid il-Malti, il-flus trid taħdem għalihom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti,
lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.